L-Awtorità tal-Ippjanar nediet it-tieni fasi tal-konsultazzjoni pubblika dwar ir-reviżjoni parzjali tal-pjani lokali li tiffoka fuq il-kummerċjalizzazzjoni responsabbli tal-faċilitajiet sportivi. L-inizjattiva mmexxija mill-Ministeru għall-Awdex u l-Ippjanar u dak għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni għandha lan li l-politika nazzjonali tippermetti attivitajiet kummerċjali relatati mingħajr ma tintilef il-funzjoni sportiva u rikreattiva tal-istess faċilitajiet tal-isports. Waqt it-tħabbira l-Ministru Clint Camilleri u Cliff Tingrima saħħu fuq il-bżonn ta' bilanċ bejn l-iżvilupp sostenibbli u l-protezzjoni tal-interess komunitarju. Il-proposti jinkludu l-introduzzjoni ta' policies ġenerali li appoġġjaw faċilitajiet kummerċjali relatati mal-isport, definazzjoni ta' tip u l-iskala ta' żvilupp permess fuq art allokata għal faċilitajiet sportivi, kif ukoll salvagwardji biex jitħarsu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti, il-wirt kulturali u l-ambjent. Waqt l-ewwel fażi tal-konsultazzjoni ġabret diversi kummenti mill-pubbliku u l-partijiet interessati li wkoll ġew ikkunsidrati fil-proposti attwali, din it-tieni fażi miftuħa sas-27 ta' Marzu li ġej. Id-dokument sħiħ jinsab fuq is-sit tal-Awtorità tal-Ippjanar filwaqt li kummenti jistgħu jintbagħtu fuq sports_facilities@pa.org.mt. Il-Ministri komplew li din ir-reviżjoni meħtieġa minħabba il-pjani lokali attwali li jmorru lura sew fis-snin jillimitaw il-kummerċjalizzazzjoni tal-faċilitajiet sportivi u jfixklu l-implementazzjoni tar-regolamenti li daħlu fis-seħħ fl-2017. Ivan Fafa, Unit Manager fl-Awtorità tal-Ippjanar, spjega x'qed jiġi propost b'din ir-reviżjoni. Kemm il-liġi sussidjarja u kemm l-amenda tal-pjan lokali li qed nintroduċu llum it-tnejn li huma jitolbu li tal-anqas 60% tal-ispazji anka mill-lat ta' square meters jiġifieri ikunu allokati għal skopijiet sportivi. Il-maġġoranza li m'għandix taqbes l-40% mbagħad tista' tinkorpora aspett ekonomiku bl-iskop li faċilitajiet organizzazzjonijiet sportivi ikollhom il-possibilità li jimprovjaw is-sitwazzjoni ekonomika tagħhom. Kellimna wkoll ma' Alana Bela, Chairman tal-Malta Premier League, li tiġbor fih dan il-klabs tal-ora diviżjoni tal-futbol nazzjonali li wera sodisfazzjon kbira għal dawn iż-żviluppi. Naħseb huwa post importanti li kien hemm it-tnedija ta' din il-konsultazzjoni ta' din il-policy li fl-aħħar mill-aħħar ħatalenja liġi toħra li għaddew fl-2016 u 17 biex il-klabs ikunu jistgħu jikkommerċjalizzaw l-artijiet tagħhom. Fl-aħħar mill-aħħar huwa importanti mhux biss fil-futbol imma anke f'kull sport ieħor li ikun hemm is-sostenibilità biex ma niddependux biss fuq individwi, imma ovvjament il-klabb ikun jista' jiġġenera dħul tiegħu. Sa dan it-tant fi stqarrija sussegwenti l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA laqet beħġara din il-konsultazzjoni għall-introduzzjoni ta' politika ġdida mill-Gvern immirata lis saħħaħ il-qafas tal-iżvilupp sostenibbli tal-faċilitajiet sportivi lokali. Waqt li faħret il-kooperazzjoni kontinwa tal-Gvern f'dan ir-rigward, l-MFA qalet li ilha żmien timbotta favur miżuri simili li jgħinu lill-klabs u entitajiet sportivi jtejbu l-infrastrutturi tagħhom, is-servizzi offruti fil-komunità u l-garanzija tas-sostenibilità tagħhom fit-tul.